السوبريور جورج غريما سوتشيو تالموزيو إيش بين 1941 و 1999 البدو تالفرا أوكاريستيكا الفونداتور تالفرا أوكاريستيكا و تالكومونيتا وليت ماريا أوكاريستيكا طويلة المارسا نار 28 تالوليو من كارميلو و جوفانا غريما ni Farrugia. George huwa il-kbir fost 11. L-aħbar ta' twelid tiegħu lill-missieru waslet b'mod misterjuż. Il-beatu George Greca, li llum huwa qaddis, kien qal li l-anġlu kustodju ta' George kien il-ħabbar. U rċieva l-ewwel edukazzjoni tiegħu fl-iskola tas-Surijiet Uliet il-Qalb ta' Ġesù u wara fl-iskola primarja tal-Marsa. Fitri Lorenzo Balbi. George minn dejjem kien tifel tħuli, biżel u mitħla sew tal-Knisja u għal żmien twil membru tas-Soċjetà tal-Mużew. Huwa għamel xi ftit żmien ukoll jattendi l-iskola serafika tal-Kapuċċini l-Floriana u fil-klassi tiegħu kien hemm Paolo Darmanin minn Ħażżabbar, illum l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Paolo Darmanin Isqof ta' Gariffa, il-Kenja. Ma damx wisq għax il-mulej kellu pjanijiet oħra lih. Iż-żagħżugħ George kien jaħdem ukoll bħala ħajjat il-Furjana u flaxijiet kien jgħallem il-katekiżmu liż-żgħar fil-mużew. George kellu l-imħabba tagħha f'qalbu u ried iwassalha fil-qalb ta' kulħadd. Kellu wkoll id-don tal-kelma u wara li ħejja ruħu b'diversi korsijiet fl-istess soċjetà kien imur f'diversi bliet urħula ta' gżejjer Maltin jagħmel konferenzi u jippritka l-kelma ta' Alla. Fil-mużew George kellu l-aqwa ħabib kien l-istess fundatur il-qaddis San George Breca li jara fil-kwalitajiet sbieħ taż-żagħżugħ George u spiss kien jistiednu id-dar tiegħu fil-ħamrun. George kien ukoll sagristan fil-kappella ċentrali tal-Mużew bla tal-bajda. San George Preka kien ħabbarlu li kellu jkun ukoll fundatur bħalu. Dan seħ meta fl-1960 għall-aħħar ta' Aprir ġi Malta il-fundatur taż-żgħażagħ ħaddiema nsara l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Cardin u dan għadda minn triq il-kbir għall-Ħamrun. Il-beatu George Preka u George Grima kienu fit-tieqa fis-sular ta' fuq u l-fundatur tal-mużew sellem lill-Monsignur Cardin, George induna u qallu: Sinjur, intom żewġ fundaturi. Il-beatu George dak iż-żmien wieġeb jew aħjar ħabbar li qegħdin tliet fundaturi. Dan ifisser li ħabbar li George kellu jkun fundatur ukoll. Aktar tard anki San Piju ta' Pietralcina fl-1966 għallu li ġessu kienilu jkellmu fuq il-fera eukaristika u kompla odni b'membru spirituali tal-aqda. Dan kollu seħ 9 snin wara li San George Breca kien għallu li għandu jiltaqa ma' San Padre Pio. Il-bidu tal-fera. Is-Superjur George kif baqa' magħruf wara li ħareġ mill-mużew waqqaf il-fera eukaristika blan li ġessu eukaristija ikun magħruf u maħbub aktar minn kulħadd. Għalhekk għażel il-motto O Ġesù Eukaristija kun il-ferħ u l-għena ta' ħajti kollha. Din hija ġakolatorja fuq is-santa ta' San George Breca għall-prima messa. L-Arċisqof Michael Gonzi ta' 200 jum indulġenza. Fi frar tas-sena 1965, George Grima waqqaf l-aqda fuq stedina ta' żagħżugħ liebes il-biss fin u qabjat. Wara ħafna talb, wara li kien ħab għarir mingħand il-konfessur u direttur spiritwali tiegħu Monsignor Salve Grima, fundatur ukoll tal-qaddejja taċ-ċenaklu, sejjaħ l-ewwel tnax-il membru, il-koll irġiel li ġew murija lilu b'mod providenzjali. Infatti kien qal li 12 li xuħut minnhom ma kienx jafhom
Iżda li ġesu rida din laqda, dawn it-tnax il-membru jixbħu l-tnax il-apostlu li fuqhom ġiet mibnija l-Knisja. Għalhekk nhar l-ewwel erba' tax-xahar 3 ta' Marzu tas-sena 1965 il-fundatur għamel l-ewwel laqgħa lit-tnax u fissrilhom l-għan tal-għaqda li hu sejħilha fera Ewkaristika. Dawn l-ewwel laqgħat saru fid-dar tiegħu numru 23 triq is-Salib il-Marsa fil-kamra fejn kellu l-artal u baqgħu jsiru hemm għal madwar 17-il sena. Dawn kienu jsiru kull ewwel erba' ta' kull xahar fit-8 u kwart ta' flaxija. Dan għaliex xi wħud kellhom xi ħanut u oħrajn kienu jispiċċaw mix-xogħol fil-ħwienet ukoll. Is-superjur kien uman ħafna u meta l-ħinijiet tal-ħwienet saru aktar komdi, beda il-laqat fis-seba' ta' flaxija. Meta ra li bosta u bosta persuni xtaqu jingħaqdu għat-talb, konferenzi u laqat oħra, fetaħ il-bibien għan-nisa ukoll. Dan in-numru tant żdied li kellu jaqsam il-membri nisa fi gruppi. Anki l-gruppi ta' 12 kien diġà kiber ħafna bil-ħbieb jew familjari tal-istess 12. Mal-gruppi tan-nisa u tal-irġiel kur nhar ta' ħamis kienu jiltaqgħu xi wħud taħt il-gallerija fejn kien joqgħod is-superjur sabiex imorru għal velja ta' talb u adorazzjoni fil-Knisja tal-Vittorja l-Belt. Il-velja kienet tibda fit 8:30 mill-ħamis sal-ġimgħa u kienet ittawwal sas-sijad bikrin ta' filgħodu. Ġieli kienu jdumu sas-sitta ta' filgħodu. L-istess Knisja tal-Vittorja kienet magħżula mis-Superjur sabiex kull ewwel ħadd tax-xahar il-fera torganizza jum Ewkaristiku. Din baqgħet issir sakemm imbagħad bdiet tiġi organizzata fiċ-ċentru Ewkaristiku fl-1983. Ma' dawn il-laqat u xi sija adorazzjoni oħra kull xahar pellegrinaġġi b'diversi parroċċi jew kappelli ma naqasx. Il-fondatur għażel lil San Giuseppe bħala patrun tal-għaqda, bħala l-ewwel adoratur ta' Ġesù fil-għar ta' Betlem. Il-fera Ewkaristika twaqfet uffiċjalment nhar id-9 ta' Settembru tas-sena 1965 b'quddiesa mill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Emanuel Galia fl-imkien maċ-ċeplin Dun Giuseppe Mifsud Bonnici fil-Kappella tas-Soċjetà tal-Mużew il-Bla tal-Bajda. Il-fera Ewkaristika f'Għawdex. Is-Superjur George ħadem bisħieħ ukoll biex il-fera tixxettel f'Għawdex, fejn bdija permezz ta' quddiesa fis-Santwarju ta' Pinu nhar l-ewwel sib tax-xahar ta' Marzu 1966. Iċ-ċelebrant kien l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Giuseppe Paċ. Minn dak iż-żmien sal-lum għada ssir adorazzjoni u d-disa fit-tlieta ta' wara l-Ufsinhar. Barra din tal-ewwel sibt imbagħad l-għada beda jagħmel konferenza li ma' żmien bdiet issir fost il-ġimgħa darba fix-xahar u wara l-mewt tiegħu il-fera komplet fejn ħalla hu u l-laqgħa ta' kull xahar barra dik tal-ewwel sibt qiegħda ssir kull tieni ħamis tax-xahar għand is-sorijiet Dumnikani ta' Pompej ir-Rabat. F'Għawdex l-ewwel laqgħat kienu jsiru f'dar fit-triq il-Librerija r-Rabat ġentilment offruta lis-Superjur mis-Sinjorina Marija Rosaria Said. Billi bdew joktru l-membri, il-laqgħat kienu jsiru ant is-sorijiet Franġiskani, Seleżjani u kif qedna l fuq issa ant id-Dumnikani. U kellu qedejat sempliċi, qawwija u ċari, mibnija fuq l-imħabba u l-verità u aġġornat fit-talim tal-Knisja Kattolika. Kien katekist fil-mużew u kellim ta' konferenzi spiritwali f'diversi nħawi f'Malta u Għawdex. Kien ukoll iżur spiss il-morda fl-isptarijiet. Ċentru ġdid. Nistgħu ngħidu li sal-aħħar ta' snin 60 is-Superjur kien diġà ra l-ħtieġa ta' lokal akbar. Fittex, staqsa
Wanka offrew lux biċċa art. Iżda hu qal wara it-Trinità Qaddisa trid iċċentru l-Marsa. Hekk seħħ. Għax nhar 18 ta' Marzu tas-sena 1982 iċ-ċentru Ewkaristiku infetaħ u dbierek uffiċjalment mill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Giuseppi Merċiqa, Arċisqof ta' Malta. Hawn ġo dan iċ-ċentru is-Superjur beda jagħmel konferenzi għall-irġiel, nisa, żgħażagħ u għarajjes ta' Ġesù. Bekk u ġabar in-nies li kienu jiltaqgħu kull xahar għallaqat f'ċerti żoni barra l-Marsa, bħal b'dawk ta' taxbiex tal-ħerba f'Bilkirkala li qabel kienu jattendu ġodar privata u tar-rabat u l-imdina. Mis-sena 1983 l-attivitajiet li jsiru llum bħal quddiesa u adorazzjoni kibru gradwalment għax dawn bdew bitlet darbiet fil-ġimgħa. U llum il-ġurnata diversi pellegrinaġġi jiġu organizzati fiċ-ċentru. Barra qdiet u movimenti li jiġu minn żmien għal żmien jagħmlu sigħat ta' talb jew jinaqdu magħna fit-talb. Uliet Marija Ewkaristika. Is-Superjur George fl-1986 kien imnebbaħ biex iwaqqaf komunità ta' xebbiet interni bħala adoraturi. Marufa bħala Uliet Marija Ewkaristika. Fil-waqt li joffru l-ħajja tagħhom bimħabba lejn Ġesù Ewkaristija, jagħtu servizz fiċ-Ċentru Ewkaristiku fil-Marsa. Jingħad ukoll li dar Marija Ewkaristika f'Ħażebbuġ fejn jagħmru Uliet Marija Ewkaristika twaqfet fuq ix-xewqa tal-Virġni Mbierka li tagħha u kien tant devot. Din id-dar hija estensjoni taċ-ċentru ewkaristiku tal-Marsa. Bniedem kbir, b'sagrifiċċji personali kbar għal saħħtu u fidi qawwija f'Ġesù Ewkaristija, fil-Madonna u f'San Giuseppe, wassal bosta erwieħ biex jikbru fl-imħabba ewkaristika. Jingħad li xi drabi kien vittma u sofra violenza fiżika għax seraq lura erwieħ lil Satana. Bosta d-benġil u grif u l-persuna tiegħu kienu jiġdu dan. Għalhekk matul ħajtu sofra ħafna mart u persekuzzjonijiet. Bit-talb tiegħu seħħew fejqan straordinarji, konverżjonijiet, familji sabu l-paċi u l-għaqda u bl-interventi tiegħu ġew salvati ħafna vokazzjonijiet saċerdotali. U dejjem wettaq ħidma fejjida pastorali u bid bissima u kellu kelma ta' konsolazzjoni għal kull min kien jersaq lejh, għal kull għajnuna. Fost dawn insibu persuni fl-ogħla skala tas-soċjetà Maltija, politiċi, reliġjużi, anki barranin fostom isqfijiet u professjonisti oħra. Is-Superjur George ħadem blajeda u billi ħafna drabi kellu jilqa u jitħabat kontra l-kurrent u l-edewwa tar-ruħ u s-sijat twal biex jipprepara l-konferenzi, jippritka u jallem, jagħti pariri, dawn komplew qafsu fuq il-fiżiku dajjef tiegħu u spiss kellu jżur l-isptar u jagħmel xi jiem għall-osservazzjoni. Fost l-aħħar inizjattivi li ħal fundatur u li għadhom għal qalb il-Maltin huma l-adorazzjonijiet fuq l-istazzjon Radio Marija, ir-radju tal-familja Nisranija Maltija. Daw bdew f'Ottubru tas-sena 1998 u sal-lum għadhom imfittxija mis-semmija ta' dan l-istazzjon. L-aħħar jiem. Fl-aħħar xhur ta' ħajtu spiss kien itenni jew aħjar bi kliem prudenti kien iħabbar li t-tmiem tiegħu kien qed joqrob. Hekk ġara, Is-Superjur George Krima fundatur tal-Feraq Ewkaristika u tal-Kumunità Uliet Marija Ewkaristika miet ħesrem fiċ-Ċentru Ewkaristiku il-Marsa nhar l-ewwel ġimgħa tax-xahar 7 ta' Mejju tas-sena 1999 għal ħabta ta' tlieta ta' wara l-ofsinhar. Miet fix-xahar iddedikat lill-Madonna li fiċ-ċentru għandha titular bħala Marija Ewkaristika l-festa tagħha tiġi ċelebrata fit-13 ta' Mejju.
Dakinhar sar il-funeral tiegħu b'quddiesa konċelebrata minn kważi 70 saċerdot, mitħla tal-fera eukaristika fil-parroċċa tas-Santisma Trinità il-Marsa. Dawn li ġejjin huma ħsibijiet eukaristiċi li ħarġu minn fhom is-Superjur. Kemm uħelu Ġesù jinsab f'dik l-ostja ċkejkna, nixtieq nippersuadikom li temnu li jinsab f'kull ostja Ġesù. Hemm bżonn nemmnu bis-serjetà, hija grazzja għalina mid-inbin li nirċievu lill-Ġesù. Ersu rċievu l-Ġesù Eukaristija mhux bid-dnub il-mejjet mbagħad tgħidu nqerru wara, għax diħla sew Malta din ħażin. Eżi sħuti, ħobbu fittxu lill-Ġesù Eukaristija, kienet x'kienet il-ħajja tagħkom, għaddejtu minn xi għaddejtu, ejjew u adurawh. Eżi sħuti, fittxuh anki toqogħdu bil-qiegħda quddiemu, tibża xejn ma jimpurtax. Tħallux id-dimonju jifxilkom fuq affarijiet oħra jistgħu jkunu tajbin ukoll, imma fejn toqgħod l-adorazzjoni u Ġesù Eukaristija tħallu xejn, għax propju d-dinja bħalissa titwarrab dan il-misteru kbir kif qed jippruvaw warbu l-Madonna. Ġesù qiegħed wara separju, mhux daqshekk il-bogħod minnha, qiegħed wara dik il-biba tat-tabernaklu, eżatt kif jinsaq fil-ġenna fiż-żbuħija tiegħu. Ejdulu l-Ġesù, meta tkunu quddiemu fil-mard fid-dwejjaq tagħkom, jekk trid inti taf x'inhu tajjeb għalina, tista' tfejjaqni minn dat tentazzjonijiet, minn dan l-inkwiet li għandi madwari. Tista' jekk trid, imma inti taf f'idejk.